Il-livell tal-għolli tal-ħajja issa laħaq rekord għal dawn l-aħħar 5 snin u dan kien konfermat mill-aħħar rapporti li ġew pubblikati mill-Bank Ċentrali ta' Malta. Meta wieħed iħares lejn dak li qed jiġri fl-isfera internazzjonali u meta wieħed jikkonsidra x-xejriet tal-aħħar xhur jidher li din il-pjaga se tkompli tkun ta' uġigħ ta' ras għal ħafna familji Maltin u Awċin. Rapport tal-Bank Ċentrali jindika li l-indiċi tal-prezzijiet żdied minn 0.7% f'Settembru għal 2.6% f'Diċembru li għadda. Rapport ieħor juri li l-inflazzjoni bbażata fuq l-indiċi tal-prezzijiet bl-imnut telet għal 5.7% f'April minn 4.4% li kienet ix-xahar ta' qabel. Min-naħa l-oħra, ir-rata annwali tal-inflazzjoni bbażata fuq l-indiċi armonizzat tal-prezzijiet għal konsumatur żdiedet bi kważi 1% minn 4.5% fix-xahar ta' Marzu għal 5.4% f'April. Dawn iċ-ċifri ikomplu jkonfermaw kemm qed tolli rasa l-inflazzjoni. Quddiem dan kollu, il-Gvern Laburista mhux qed joffri ħafna soluzzjonijiet ġala darba din il-problema tal-għolli tal-ħajja tkompli tikber. Dawn kienu il-kummenti tal-Ministru Aron Farrugia meta mistoqsi x'ser jagħmel il-Gvern jekk kollox jibqa' jola bl-istess rata u jekk il-pis fuq il-familji jibqa' jikber. Hemm mudell ekonomiku illi jirrifletti l-għolja tal-ħajja, ġifieri l-imsieħba soċjali flimkien mal-Gvern qablu dwar dan mudell ekonomiku u kull sena dak jirrispekkja l-għolja tal-ħajja li jkun hemm sena wara oħra. Ovvjament qed tinsabu f'ċirkostanzi straordinarji u allura jeħtieġ miżuri straordinarji. Dan il-modell ekonomiku għal l-istess wieħed li minnu fl-aħħar budget il-ħaddiema nataw żieda ta' 175. Żieda li ħafna jaqblu li ma kienx biżżejjed wara sentejn ta' pandemija aħseb u wara issa bil-gwerra li għaddejja fl-Ukrajna. Taħseb li ż-żieda minima li hemm agreed kif dejjem kellna kull sena ħadkun biżżejjed din id-darba? Kif qal tajjeb ħafna kollega tiegħi Ministru Clyde Caruana, iva l-Gvern se jkun qed jagħmel dak kollu possibbli biex jibqa' jassorbi hu flok il-poplu Malti id-daqqa li ħadna permezz tal-gwerra u l-invażjoni ġewwa l-Ukrajna. Bħal kif? Għandek idea bħal kif? Kif diġà nagħmlu. Risposta simili ħafna bħal ta' membri oħrajn fl-istess kabinett ta' Roberta Vela, kliem sabiħ mingħajr ebda dettalji li ma jessigurax li l-familji Maltin u Awċin jistgħu jserħu rashom.